L-ewwel marka distintiva tal-Knisja Bikrija fil-bidu tagħha kienet ċertament l-qlubija, il-konfidenza li kellhom li jaffrontaw dinja pagana bl-Evanġelju li Ġesu ikkommettilhom li wasluh satru fl-art. Hija marka, hija badge li l-apostli u sħabhom urew ma kinux hekk minn dejjem. Kien hemm żmien meta arrestaw il-Ġesu fil-ġnien tal-Ġetsemani li l-koll ħarbu. Il-koll marru bħal ġrieden jistaħbew f'xirokna. U meta Ġesu ltaqa' magħhom il-xuxtat kienu msakrin fil-kamra ta' fuq appuntu għaliex minħabba l-biża' tal-lut. Ġrat xi ħaġa li dawn in-nies li kienu prattikament nies bħalna minn kull sfera tal-ħajja, min jaħdem fuq il-bank tad-dazz, u minnu sajjiet, minnu askular, minnu tabib. Il-koll naraw f'jamma waħda li bihom l-Imperu Ruman tħeġġeġ u qabad. Il-kuraġġ, l-qlubija ta' dawn in-nies. L-qlubija fl-evanġeliżmu tagħhom. Meta raw li huma responsabbli illi l-Evanġelu tas-saltna jixxandar lill-ġnus kollha. Dan għamluh mingħajr ma qagħdu jintimidaw ruhom. Fl-Atti 19 pereżempju jgħidilna illi Pawlu daħal fis-sinagoga u għal 3 xhur tħadded bla biża'. Jitħadded u jfiem fuq il-ħwejjeġ tas-saltna tagħna. U baqa' sejrek sakemm l-oppożizzjoni ħraxet biżżejjed illi kellu imur band oħra. Illum naraw illi għalkemm isir ħafna evanġeliżmu, però ninnota u naħseb taqblu miegħi illi l-evanġeliżmu tagħna rridu nħaltuh bħal meta għandek il-whisky qawwi wisq, rridu nħaltuh daqsxejn bl-ilma biex nkun nistgħu nniżluh. Jew naħsbu l ħadd ħajaċċettah jekk inħaltuh mal-isports, mad-divertiment, mad-drama, ma' attivitajiet soċjali, imbasta ma nurux direttament x'inhu l-iskop tagħna. L-iskop tagħna huwa li nirbħu l-erwieħ, illi n-nies li jinsabu fid-dlam jinħarġu għad-dawl meraviljuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Diġà hawnhekk naraw illi hemm differenza fil-pritkar tagħhom. Ħantikom eżempju mill-Atti 9 vers 27 jgħidilna illi Barnaba ħadu lil Pawlu u ġabu għand l-appostu għallilhom kif fit-triq kien ra l-mulej u kif kien kelmu u kif xandar bla biża' inta għal darb'oħra bil-konfidenza fissem il-mulej Ġesu. U kien magħhom dieħel u ħiereġ Ġerusalemm. Issa wieħed il qabel kien il-Fariżew li mkabbar bih innifsu. Issa qiegħed ixandar mingħajr biża'. Illum l-pritkar tagħna għall-inqas mill-esperjenza jew milli naqra jew anke li rajt f'Malta u barra minn Malta, l-pritkar donna rridu nagħmlu xi ħaġa oħra. Pereżempju, meta din rajta kemm il-darba jiena illi xi ħadd tela biex jippriedka u jekk ma jfesdaqx xi ċajta jew tnejn fil-bidu biex l-udjenza tiegħu issir daqsxejn iżjed qetiż jew jgħid l-esperjenza li kellu mal-mara u t-tfal waqt li kienu camping il-ġimgħa l-oħra. Dan huwa pritkar? Huwa pritkar mimli stejjer? Ġesu kien jippriedka b'istejjer, il-parabboli nsejħulhom, però kienu stejjer illi jgħalmu. Illum l-istejjer huma biex għax nafu li n-nies jħobbu jisimgħu l-istejjer u nieqfu hemmhekk. U xi ksibt fl-aħħar ma nafx. Li pritkar tagħna mimli esperjenzi x'għamilt jiena, u ħafif, u fil-qosor, u gris fil-kulur, ħadd ma joffendi ruħu bih, u mżejjen u mseddaq bil-psikoloġija, dinja marda qalila fil-pulpti tagħna llum il-ġurnata. Illi m'għandniex il-kuraġġ illi ngħiduha kif inhi. Kemm tagħla kif inhi. Ma jridu nżewquha x'qal dak il-psikologu u dak l-istudju u dik ir-riċerka li saret. Fit-tagħlim ukoll, it-tagħlim tal-apostli kien bil-kuraġġ.
Talim bil-kuraġġ, ġifieri lin-nies li kienu diġà Kristjani. U allura ikkommettew ruhom għal katekezi biex jitalmu bħalma aħna niġu hawnhekk nhar Erba' biex inkomplu nissaħħu fil-fidi tagħna. Il-tagħlim tagħhom kien bil-kuraġġ. Żmien twil naqraw fl-Atti 14:3. Żmien twil mela damu jitkellmu bla biża' fuq il-mulej li kien jagħti xhieda tal-kelma tal-grazzja tiegħu. Damu jitkellmu bla biża' għal darb'oħra dik in-nota tajjeb ta' tagħlim didaker, jiġifieri li hemm bżonn ikunu nafu l-verità tal-Alla fejni fl-Iskrittura. U hemm bżonn it-tul ta' żmien, u hemm bżonn id-dedikazzjoni. Pawlu meta wasal Ruma Luqa jgħidilna li dam sentejn hemmhekk ixandar is-salta tal-Alla u jgħallem il-ħwejjeġ tal-Mulej Ġesu Kristu bla biża' u bla ħadd ma jżommu. Għalkemm kellu l-ktajjem ma jdejh fid-dar mikrija tiegħu f'Ruma, in-nies kienu jiġu għandu u kienu jisimgħu tagħlim bla biża'. Tagħlim li mhux indirizzat biex jogħġob il-bnedmin, ma biex jogħġob il-Alla. Llum it-tagħlim sar u tina darb'oħra esperjenzjajta jiena ħafna u rajta u smajta b'udnejja. Tagħlim ħafif, Pawlu sejħlu ħalib. U għallilhom lill-Korinti ma stax intikom il-laħam għax ma kontux tifilħu għalih. Donna li dak li huma Kristjani nżommuhom fuq affarijiet ma tmux issemmilhom fuq il-predestinazzjoni għax tgerrixhom. Ara ma tmux issemmilhom fuq is-sovranità tal-Alla għax jaħarbu l-hemm. U din hija mistħija, dan huwa għajb meta nikkomparaw it-tagħlim li qegħdin nagħtu aħna huwa t-tagħlim apostoliku u bl-istil apostoliku, ċoħe mingħajr biża'. L-istess ħaġa meta niġu biex nagħtu parir fil-counseling, il-famuż counseling illi jsir, x'tip ta' counseling isir? Huwa counseling illi naħseb jiena xbajt illi nies jiġu għandi mhux bis-sintom, ma' nies anke illi jitolbuni parir u ninduna mill-ewwel il-parir tagħhom huwa biex jiena ngħidilhom iva għad-dnub tagħhom u ngħidilhom ma jimpurtax. U nies illi tħaltu magħna u mbagħad jiġu għandi biex nagħtihom parir u dak il-parir jiena dejjem b'kuxjenza tajba tajtu kif għandu jkun. U appuntu forsi din waħda mir-raġunijiet il għaliex maħniex infawrin bin-nies hawnhekk. Hemm bżonn li fejn nagħtu parir ġi xi ħaġa li qiegħda tissara magħha int personalment, x'parir qegħdin nagħtu. L-Apostlu Pawlu ma kienx idur mal-lewża imma kien jagħti l-parir kif għandu jkun madankollu ħuti jgħidilhom lir-Rumani. Tibtilkom bil-qlubija xi drabi. Bħal biex infakkarkom minħabba l-grazzja mogħtija lili minn Alla. Tibtilkom bil-qlubija. Bil-kuraġġ. Xi ħaġa li kellhom bżonn jisimgħuha. Illum nibżgħu illi dak li jkun ingerxuh. U dan m'għandux ikun jekk aħna ta' bilħaq nemmnu. Illi huwa l-Ispiritu Santu fl-aħħar mill-aħħar illi iwellet mill-ġdid, illi jagħti ħajja ġdida, ħajja spiritwali ġdida dak li jkun m'għandniex għalfejn niddejju. Però appuntu forsi aħna tant influenzati mill-psikoloġija moderna li tant qegħdin nużaw il-gimmicks moderni f'dan il-qasam irridu noqogħdu attenti illi ta' bilħaq qegħdin noġbu lill-Alla. Anke meta tiġi għat-twissija. Ħafna nies, ħafna knejjes jevitaw li jsemmu l-infern, jevitaw li jsemmu il-ġudizzju finali fejn kull wieħed waħda minna rid nagħtu kont personali ta' nfusna, ta' ħajjitna. Għaliex? Jekk dawn huma dottrini importanti, veritajiet importanti li Alla kellimna dwarhom, għaliex għandna nddejqu milli nsemmuhom. Jien mistoqsija tiegħi din. L-apostli fl-evanġeliżmu, fl-ipritkar, fit-tagħlim, fil-counseling tagħhom. Tkellmu bla biża', tkellmu bil-kuraġġ. Aħna forsi ninsabu imdakrin bl-istil modern. Min hu superjuri? Min għamel l-aħjar huma jew aħna? Min kien l-aktar effettiv? Huma jew aħna? Dari jew illum?
Forsi huwa l-każ kif jgħid f'Ġeremija li għandna bżonn immorru lura fil-modijiet ta' dari. Fil-modijiet ta' dar, modijiet provati, il-modijiet li Alla qiegħed il-barka tiegħu fuqhom. Iva, meta nikkomparaw lil nfusna, narfu li hemm diversi ingredjenti li huma neqsin, jew mibdula. Mek inti għandek riċetta. U dik ir-riċetta iżidilha jew tnaqsilha l-ingredjenti x'ħassajjar ħajkun totalment differenti minn dak li hemm miktub. Qed ngħidilkom hekk mhux biex naqtalkom qalbkom, ma biex nagħmilkom konxji tal-sitwazzjoni tagħna llum il-ġurnata. Aħna għandna resource, għandna l-abbiltà li nkunu koraġġjużi quddiem is-soċjetà tagħna li iva. Hija soċjetà mimlija teddid, hija soċjetà li fil-waqt li tiftaħar bit-tolleranza, meta tisma' l-verità, dik hija l-unika ħaġa li mhix tolleranti leha. U allura qed inkellimkom hekk biex nurikom illi fil-waqt li jekk forsi aħna qegħdin xogħolna nagħmluh substandard mhux kif suppost. U forsi tant hemm ċerta biża' fina u dil-biża' nafu fil-kuxjenza tagħna li trid titlaq u minfloka napplikaw ruħna bil-qlubija biex inwettqu il-mandat illi tagħna Sidna Ġesu Kristu, jiena qed ngħidilkom illi nistgħu naslu f'dik il-pożizzjoni illi bija ħadmu u wettqu l-ministeru tagħhom l-apostli mill-antik. Il-kuraġġ tagħna l-aħwa, forsi ħaninstema' simplistiku, il-kuraġġ tagħna jinsab f'Alla l-imbierek. Alla omnipotenti, fih u fih biss. Fih u fih biss. U propjament meta naqalgħu għajnejna minn fuq. Meta aħna nkunu qegħdin infittxu bħalma darb'oħra meta għamlu fi żmien Ġeremija, pruvaw ifittxu l-ilma fi bjar mxaqqin li fihom m'hemmx ilma. L-istess ħaġa għal meta Alla huwa s-sors perenn, is-sors interminabbli ta' kull grazzja li kapaċi iseddaqna, kapaċi qawwina, kapaċi illi iberikna fil-xogħol li nagħmlu, Alla waħdu fih insibu il-konfidenza tagħna. U kull Kristjan diġà huwa kuraġġjuż. Il-fatt li inti konvertejt, il-fatt li inti ħatta kontra id-dinja u l-pressjonijiet tagħha, kontra x-xitan u jerġa' kontra l-passjonijiet kien nifsek diġà urejt illi Alla kapaċi jagħtik kuraġġ. Fl-Efesin 3 vers 12 jgħidilna illi bi Kristu Ġesu aħna għandna il-kuraġġ illi nersqu b'qalbna qawwija bil-fidi li għandna fih. Nersqu fejn? Nersqu quddiem Alla. Alla huwa Alla ta' kull grazzja. Alla li isaħħaħna. U għalhekk iva, jekk irridu illi naslu biex nkunu nies qalbina. Meta ngħid qalbina mhux ħalli ħadd tmur tagħmel xi bungee jumping jew x'ħatodu tagħmel xi bravura, dak huwa kuraġġ naturali. Kuraġġ naturali, illi jew għandek jew m'għandekx ma jimpurtax. Aħna qegħdin nitkellmu dwar kuraġġ spiritwali. Kuraġġ spiritwali. Meta noħduha kontra l-dewwa tagħna, x-xitan, l-anġli ħżina tiegħu, il-kultura ħażina ta' żmienna, iva, dak il-kuraġġ spiritwali għandna bżonn. U allura Alla waħdu għas-sors ta' kull kuraġġ. Meta Pawlu mar f'Tessalonika, aktar tard kitbilhom dawn it-Tessalonikin u jgħidilhom illi wara li konna batejna qabel u konna majrin ġewwa Filippi. U tafu x'ġara Filippi hemmhekk kien issawwa, tinxteħed il-ħabs, tajjeb kien maltrattat. Hawn qed jgħidilhom wara li konna majrin Filippi bħalma tafu, kellna l-ħila jew kellna l-kuraġġ f'Alla tagħna li nxandrulkom l-Evanġelu tal-Alla b'ħafna taħbit. Xorta waħda ma qatax Jesu, ma kellu l-kuraġġ. F'min? F'Alla tagħna, qegħdin tarawha kemm hija sabiħa. Kuraġġ f'Alla tagħna.
Alla li ma tlaqniex, Alla li wiet il-preżenza tiegħu. Ġesu ta' batna bħal ħrief fost l-pub. U jgħidilna kunu innoċenti bħal ħamiem imma astużi daqs is-srieb. U l-aħjar astuzja tagħna hija li nżommu ħarsitna fuq. Hemm wala qal. Ġesu għalinna morru fid-dinja kollha x'għandu u jien dejjem magħkom sa tmiem id-dinja. Però jekk aħna qegħdin nfissaw fuq affarijiet u noħolmu ħolm karnali ta' kif ħanilħu il-rabaħ tagħna, l-ħbib tagħna, il-pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar bl-Evanġelju. Jeħtieġ li l-fiduċja tagħna tkun biss falla l-impjeg. Xi ħaġa li David ukoll mill-antika arafa din. David f'Salm 27 jgħid it-tama fil-mulej żomm skieħ u hu qawwilek qalbek. U li jinkoraġġik, iva ngħid jien it-tama fil-mulej. Meta Ġoswe ġie biex jieħu fidejh ir-riedni ta' tmexxija wara il-mewt ta' Mosè. Ġoswe li qabel kien il-qaddej ta' Mosè. Illi jgħinu f'faċendi umli. U Alla ħatar il-Ġoswe biex ikun is-suċċessur wara kif tħossok kieku. Tħossok inadekwat, tħossok li m'intix kapaċi. Però frattant araw kif Alla kelmu lil Ġoswe f'kapitlu 1 vers 6 tal-ktieb tiegħu. Għamel il-ħila u la tibżax. Għadin il-ħaġa li żżommna lura, il-biża. Il-biża jipparalizzak, il-biża jagħmlek in effetti kif friżak. Għamel il-ħila la tibżax għax int tagħti lil dal-poplu l-art li naħlift lill-missiriethom illi nagħtihom. Allura, iva, la darba hawnhekk x'qiegħed wedu illi ħajidħol fl-art u ħajkun hu illi jagħti l-art lill-poplu Iżraelita. Ġesu jgħidilna l-istess ħaġa. Prattikament, l-istess ħaġa jgħidilna meta kien qed ikellem lill-apostli qabel ma bata. Jgħidilhom fid-dinja se jkollkom it-tribulazzjoni. Fid-dinja ħajkun hemm min jgħajrek, min jikkalpestak, min ipenġik falz ma' ħadd ieħor, min anke forsi jaħbad għalik. Fid-dinja se jkollkom it-tribulazzjoni. Imma għamlu kuraġġ għax jien irbaħt id-dinja. Ġwanni 16 vers 33. Għamlu kuraġġ għax jiena vinċejt fuq id-dinja, Kristu vinċa fuq id-dinja u infatti is-saltna tiegħu bil-mod il-mod qiegħda teleb l-influenza ta' Satana u tad-dinja. Jiena xi insaqsi l-mistoqsija allura. X'inhu mal-mezzi? X'inhu mal-mezzi li bihom aħna nikbru u navvanzaw fil-kuraġġ? Ħanejdilkom minn issa li l-mezzi huma l-istess li kellhom l-apostli. M'għandna xejn inqas, m'għandna xejn iżjed huma l-istess. L-ewwel ħaġa. L-apostli u sħabhom għarfu kemm huwa essenzjali, kemm huwa indispensabbli jekk jiena rrid li nkun qalbieni spiritwalment. U allura nwettaq id-doveri kollha li Alla tani biex nagħmel u nwettaqhom fedelment jeħtieġ li nkun bniedem ta' talb. Ġieli smajnija din? Smajnija ripetutament. Il-fatt illi meta aħna qegħdin noqorbu lejn Alla u qegħdin inżommu komunjoni miegħu fit-talb hemmhekk Alla jqawwina. Alla jqawwina. Atti 4 il-pass illi smajna dal-għodu. Atti 4 vers 29 jgħidilna illi wara li talbu, infatti jgħid parti mit-talba tagħhom hija din. U issa mulej ħares li t-teddid tagħhom u għati li l-qaddejja tiegħek li jitkellmu kelmtek bil-qlubija kollha. U tkollok kuraġġ biex titlob Alla jagħtik kuraġġ. Tifhmu għadi? Tkun kuraġġuż għax Alla jagħtihulek il-kuraġġ. Ġabu jgħidilnek xi ħadd jonqsu l-erfa jitolbu l-Alla. Min ma jiddubita. Jekk xi ħadd jonqsu l-kuraġġ ukoll jista' jitolbu mingħand Alla. Għax il-kuraġġ huwa virtu illi mingħajru prattikament ma nagħmlu xejn. Ma nagħmlu xejn. Jekk aħna ħanitlu f'dik il-fosqa, ħanoqogħdu f'dik it-torri ta' lavorju tagħna
Mingħajr ma nitberħu, mingħajr ma npoġġu lil nafusna fir-riskju ħanajdu hekk. Dawn in-nies talbuha l-kuraġġ u Alla tom il-kuraġġ. L-istess ħaġa l-Apostlu Pawlu ripetutament kien jitlob lill-aħwa, jirrikjestom biex jitolbu għalih ħalli Alla jkompli jagħtih il-kuraġġ. Efesin 6 huwa każ minnhom, vers 19. Itolbu għalija biex tingħatali l-kelma ħalli nkun nista' nitkellem bla biża għax ħafna nies jitkellmu. Imma l-messaġġ jawġuh, jillapazzawh, jirranġawh, jonġruh. Jgħidu hekk li qablilhom meta tħaxxanda l-Evanġelu kif inhu. Li jindirizza lil bniedem bħala midneb u kundannat u taħt is-saħta ta' minħabba d-diżubbidjenza u n-nuqqas tandima tiegħu. U tindirizzaw ukoll li jeħtieġ li jindem idħule Alla mill-idoli biex jaqdel Alla ħajju veru. Biex tgħid id-diskors tkun bniedem kuraġġjuż. U Pawlu bniedem bħalna jaraf illi mingħajr talb ma kienx kapaċi illi jagħmel dak ix-xogħol. Allura jitolbu għalija biex nitkellem bla biża ħalli narraf il-misterju tal-Evanġelu li tiegħu jiena ambaxxatur marbut bil-ktajjen u infatti kien qiegħed iħallas prezz tal-lubija tiegħu. Għaliex kien arrestat u minn Ċesarija mbagħad moħud Ruma appuntu bniedem marbut, però l-aktar bniedem ħieles li seta' jeżisti. Għaliex kien qiegħed jagħmel ir-rieda tal-Alla, meta tagħmel ir-rieda tal-Alla kollha kemm hi hemm huwa l-bniedem ħieles. U allura jkompli jgħidilhom jitolbu għalija biex nitkellem bla biża kif jeħtieġli nitkellem. Mela dik l-ewwel ħaġa. Illum il-ġurnata jaqgħu Alla rtira il-privileġġ tat-talb. Alla qalilna min issa nisma' żed talbkom, titolbu xi żjed? Le. Huwa l-istess Alla li għandu widnejh miftuħa għat-tħannin tal-qaddisin tiegħu. Dik l-ewwel ħaġa. It-tieni, jekk iridu nikbru fil-kuraġġ, il-kuraġġ jiġi mis-smigħ u l-applikazzjoni fidila tal-kelma tal-Alla. Kemm hija importanti li aħna l-Iskrittura natuha l-importanza tagħha. Alla ikellimna. Alla qiegħed ikellimna u hemmhekk il-fatt li għandna il-Kreatur omnipotenti tagħna illi qed jagħti kasna, jinteressa ruħu u qed jikkomunika magħna. Per eżempju l-Apostlu Pawlu fl-Atti 23 Ġesu kelmu direttament u qallu 23 vers 11 il-lejl wara il-mulej qgħad ħdej Pawlu ġifieri qallu qawwi qalbek Pawlu. Għamel kuraġġ Pawlu. Għax bħalma tajt xhieda tiegħi f'Ġerusalemm hekk jeħtieġ tixhed għalija f'Ruma. Pawlu kellu bżonna dak il-kelma. Tgħidli mal-mulej qatt ma kellimni direttament, qatt ma smajt il-leħen tiegħu. Il-leħen tiegħu huwa proprjetà hekk. Kważi għandna vantaġġ fuq in-nies ta' dari li għandna l-kelma ta' sħiħa, kompluta, available, ma rridu mmorru mkien, qiegħda magħna, ejjew ma ħalluwiex fuq il-karti. Ejjew napplikaw għalina nfusna u naraw kif il-mulej kapaċi jimlina bil-qlubija. Alla huwa deskritt bħala Alla ta' kull kuraġġ il jagħtina isaħħaħna skont il-ħtiġijiet tagħna. Il-kuraġġ ukoll nrawmuh billi nipparteċipaw fil-ħajja tal-Knisja. Ix-xirka bell-aħwa tirriżulta fil-li aħna nkunu aktar imsaħħnin, aktar motivati biex aħna naqdu ir-rieda kollha tal-Alla. Pawlu l-Apostlu wara li inkalja f'Malta mbagħad ittieħed Ruma huma resqinla Ruma lu qegħdilna li ħarġu xi aħwa minn Ruma Kristjani u ltaqgħu miegħu. U Pawlu mal-Rom għamel kuraġġ. Kemm hija realistika din. Li għandek dal-bniedem li tant huwa bniedem dedikat
u meta jara lill-aħwa u jiltaqa' magħhom, aħwa ġodda. Għamil tal-tanqas 3-4 xhur magħluqa wara starku biss aħwa. U forsi xi nies li rebaħ minn pajjiżna meta għatta x-xitwa hawnhekk. Missa tiltaqa' ma' dal-aħwa ġodda u jagħmel kuraġġ. Aħna bnedmin. Meta nagħmluha flimkien bħal ġamar fil-fuklar, le, il-ġamar flimkien iħeġġeġ. Neħħi dik il-ġamra mill-fuklar tibret mill-ewwel. Għalhekk importanti li nkomplu nikkoltivaw ix-xirka ta' bejnietna, anke bid-diskors li ngħidu bejnietna. Ninkoraġġixxu xulxin. Pawlu meta kellimhom dwar x'jiġri mill-mejtin, eċetera, eċetera, u għalilhom x'jiġri, għalilhom għalhekk issa mela inkoraġġixxu lil xulxin b'dan il-kliem. U aktar tard jiġridhom l-istess ħaġa, inkoraġġixxu lil xulxin b'dan il-kliem. U aħna b'mod spontanju iva għandna nidraw illi aħna bil-diskors għandu bejnietna naraw kif aħna ninkoraġġixxu lil xulxin. Dik hija t-tielet ħaġa. Imbagħad irridu narfu wkoll jekk irridu nikbru fil-kuraġġ. Narfu l-erf u t-tjieba fil-provvidenza tal-Alla lejna. Anke meta l-affarijiet jiġu kontrina. Anke meta nħossuna limitati, għandna narfu. Kemm ta' bil-ħaqja vera dik il-ħaġa li qal l-Apostlu Pawlu, illi kollox jaħdem ġid ta' dawk li jħobbu l-Alla. U jagħtina eżempju mill-ħajja tiegħu innifsu. Meta kiteb lill-Filippin, tajjeb, u qiegħed marbut bil-ktajjen, u aħna nirraġunaw kif għandek apostlu marbut bil-ktajjen meta dan x'jista' jagħmel issa? X'jista' jagħmel? U Pawlu araw kif fissirihom din. Filippin 1 vers 12. Imma rridkom tifhmu l-aħwa. Illi dawk il-wejx li ġrawli, il-fatt li kien arrestat u issa priġunier, dak il-wejx li ġrawli swew aktarx għax-xandir tal-Evanġelju. Ġraw għall-avvanz tal-Evanġelju. Jekk iridu l-kuraġġ, moħ negattiv li jara biss l-ikraħ u ħażin. Jeħtieġ narfu illi fuq iċ-ċirkostanzi tagħna, fuq kull ma jiġrilna, fuq kull għada li ninsibu ruħna fija, hemm lit tal-provvidenza tal-Alla. Hija għid inviżibbli. Hija għid li ma hija għid reali. Ester, Mordecai, ta' fuq l-istorja, f'dak il-ktieb Alla ma jissemmiex, apposta ma jissemmiex. Ma dawn in-nies fidi li kienu jafu illi huwa Alla l-awtur tal-istorja tagħna. U allura jekk inti fil-ħabs, jekk inti mixħud ta' sodda bil-mart, ara flit tal-provvidenza tal-Alla. Li Alla huwa twajjeb lejna. Tajjeb, u hemmhekk allura iva ikonna il-kuraġġ u nkunu wkoll ta' kuraġġ għal ħadd ieħor. Bħalma jgħid l-Apostlu Pawlu hawnhekk il-ktajjen tiegħi fi Kristu huma magħrufin fil-pretorju kollu u fl-imkejjen l-oħra kollha. U ħafna mill-aħwa fil-mulej li qawwew qalbhom bil-ktajjen tiegħi. Meta fehmuha din, illi din mhix kombinazzjoni, mhux xi inċident, mhix xi traċedja li jinsab fil-ħabs marbut bil-ktajjen. Għarfu illi huma wkoll illi għandhom il-libertà u jistgħu jmorru fejn jridu, allura għarfu kemm huwa meħtieġ li għandhom il-libertà huma jxandru wkoll l-Evanġelju ta' Kristu. Semmejna t-talb, semmejna l-importanza tal-kelma tal-Alla imħadma fina, semmejna x-xirka tal-aħwa u l-provvidenza tal-Alla. Però ħansemmu l-aħħar ħaġa u l-iktar ħaġa naħseb jiena importanti u ovvja għal kulħadd. L-insara tal-antik, l-apostli u l-bija, kienu jikkonsidraw l-interessi ta' Kristu u l-interessi ta' saltna tal-Alla bħala wis aktar importanti mill-ħajja tagħhom stess. Kellhom żball hawnhekk? L-Apostlu Pawlu meta provaw jikkonvenċuh tmux Ġerusalem, qed il-profeta Agabu qed jgħidlek li jekk ħatmur ħajjorbtuk u ħajarrestawk. U Pawlu għalilhom għalfejn qed iġġelġlu li qalbi, għalfejn qed tibku. Għalfejn qed tibku. Atti 20 vers 22. U issa ara jiena sejjer marbut
fl-ispirtu għal Ġerusalem bla ma nafx se jiġrili hemmhekk. Ħlief li l-Ispiritu Santu jixidli f'kull belt billi jgħid li ktajjen u għali jistennewni, iżda xejn minn dan ma jdejjani. Xi bniedem dan? Xejn minn dan ma jdejjani. Ħlief u lanqas not ħajti għażiża għalija sabiex intemm mixjiedi bil-ferħ u l-ministeru li ħadd mingħand il-Mulej Ġesu biex nagħti xhieda lill-Evanġelju tal-Grazzja tal-Alla. Pawlu għalih li jgħix kien Kristu, li jmut lieh. Aħna forsi nikkutawha u nikkutawha mingħajr konvinzjoni. Pawlu kien konvint dwar din. L-interess tas-saltna tal-għalih kien paramount. Kien kollox. Aħna forsi bqajna wisq iffissati fuq is-safety tagħna, wisq iffissati fuq il-fama tagħna, wisq iffissati fuq il-prestiġju tagħna, fuq x'se jgħidu n-nies dwarna u fuqna. Inħobbu wisq lil nafusna. Ma wieħed iħobb li nnifsu ma jistax. Allura jissogra illi ikun immalafamat, ikun ikkalpestat għall-isem ta' Kristu. Bqajna wisq iffissati fuq nafusna x'se jiġrili, nibdew impenġu l-biżgħat tagħna bħala realtà diġà. Bħala realtà. Bħala fatti. Kneġu nduru għall-istorja illi smajna dal-għodu. Atti 4. Naraw il-kuraġġ ta' Pietru, ta' Ġwanni, Atti 4 vers 13. Issa meta raw il-lubija ta' Pietru u ta' Ġwanni u ndunaw li kienu nies bla erf u bla tagħlim. Ma marrux l-iskejl rabbiniċi, ma kinux imħarġin formalment f'xi edukazzjoni, Ġesu għallimhom. Ma għallimhom spontanjament, huma jivvjaġġaw, huma jieklu, huma jagħmlu miegħu. Tajjeb? Da meta rawhom li kienu nies prattikament bla skola. Staġbu u għarfuhom li kienu ma' Ġesu. Dan huwa s-sigriet tal-kuraġġ tagħhom. Kienu ma' Ġesu. Kienu nies li għamluha ma' Ġesu. Illi żammew kuntatt fil-qrib miegħu. Meta żżomm fil-qrib ma' Ġesu, ħajkollok il-kuraġġ. Jista' jkun m'għandniex kuraġġ allura ħanajda hekk. Forsi għax qegħdin naħmlu id-dnub wisq f'ħajjitna. Forsi hemm dik id-duda, dik is-susa sejħela li trid. Li qiegħda tgħawwar, li qiegħda tieklok minn ġew, qed tneħħilek l-enerġija, qed tneħħilek il-motiv, qed taxxik, qed iddajfek, u inti kuntent li tkun hekk. Ma dinja bluha. Dan huwa ġenn. Dawn in-nies kienu ma' Ġesu u l-edewwa tagħhom infushom irrealizzaw illi l-lubija tagħhom ġeja mill-fatt li dawn għamluha ma' Ġesu. U Ġesu x'tip ta' bniedem kien? Kien jinħeba, timidu lek, jgħid kif inhu, nintom nisel tal-lifat. Vera? Dak it-tip ta' diskors lil min kellu bżonn jisma' dak it-tip ta' diskors. Aktar fil-vers 20. Meta għalulhom tippritkawx iżjed f'isem Ġesu. Issemmux iżjed. Issemmux iżjed il-qawm min. U Pietru Ġwanni wieġbu jekk hux sewwa quddiem Alla nisimgħu minnkom aktarx milli minn Alla aqtaw intom. Iġġudikaw intom. Aħna diġà nafu għar-risposta. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux fuq dak li rajna u smajna. Kienu nies ta' konvinzjoni. Il-fidi tagħhom ħallewha li tinfluwenzalhom ħajjithom, ħsibijietom, l-azzjonijiet tagħhom. Aħna għandna ħabta li l-fidi tagħna nħalluha f'kompartiment. Frokna ta' ħajjitna u nużawha meta jiġi l-ħin li nużawha fis-sens li rridu morru l-Knisja. Le, dawn kienu nies ta' konvinzjoni. Nies illi għarfu illi meta Ġesu qalilhom li l-Evanġelju tas-saltna jeħtieġ hemm bżonn li xandar mad-dinja kollha. Imbagħad jiġi tmiem. U allura ħadd ma kien iżommhom
milli iwettqu id-dmir tagħhom. Għal darb'oħra vers 31 meta talbu teżżes il-post fejn kienu miġmur flimkien u kollha imtlew bl-Ispiritu Santu u tkellmu l-kelma tal-Alla bil-qlubija. Allura meta inti mimli bl-Ispiritu Santu, għabek qegħdin naraw l-Alla jonora t-talba tagħhom. Miljom bl-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu ħadhom fidejh biex jagħmel bihom li jridu. Meta ngħidu il-Bibja għandha kmand. Kunu kontinwament mimlijin bl-Ispiritu Santu fl-Efesin 5. Dak huwa d-dover tagħna li aħna rridu npoġġu l-nfusna għad-dispożizzjoni tal-Ispiritu Santu biex jagħmel bina li jridu. U dak huwa il-sigriet biex ngħidu hekk ta' kull kuraġġ imtlew bl-Ispiritu Santu u bħala riżultat tkellmu l-kelma tal-Alla bil-qlubija. Fil-Proverbi wieħed mill-Proverbi fejn jgħidilna illi l-ħażin jaħrab bla ma ħadd jiġri warajh. Iżda l-ġust huwa qalbini daqs il-jun. Il-ġust huwa qalbini daqs il-jun. Il-Kristjan huwa ġust iva għax huwa ġustifikat bid-dem ta' Kristu. Jiġifieri Alla jgħoddu bl-ħtija bil-merti ta' Kristu. Imissa hemm aspett ieħor. Il-bniedem ġust huwa wkoll dak li jimxi fit-traqat ta' Alla, illi osserva l-kmandamenti tiegħu. Dan huwa l-bniedem ġust illi dwaru ġagbu qal illi l-talb tal-bniedem ġust huwa effettiv ħafna fl-operazzjoni tiegħu. U allura jekk nridu nkunu l-bniedem ġust qalbini daqs il-jun, irridu nkunu nies kif qed l-Apostolu Pawlu illi lesti noffru lilna nfusna sakrifiċċju ħaj. Alla ma jiġx sakrifiċċji issa ta' bejjem mejtin fuq l-artal, irrid lilna nfusna ħajjin biex jagħmel bina li jrid hu. Aħna nsejħulu mulej, sit, qegħdin ngħidulu proprjament iva. Narfu li inti għandek id-dritt fuqna u aħna se nkunu ubbidjenti. Il-kuraġġ. Kuraġġ illi għandna bżonnu wkoll fl-ar kriżijiet li xi darba oħra se niltaqgħu magħhom. S'issa forsi tkellimna kuraġġ dwar li rridu nikkonfrontaw lill-soċjetà tagħna bl-Evanġel, rridu waslu l-Evanġel bid-diversi mezzi li għandna. Rridu nagħmlu hekk u nkomplu nagħmlu hekk u iżjed. Tajjeb? Imma kuraġġ ukoll f'kull sens. Għal darba oħra ngħidilkom illi għandna kuraġġ. Bħal meta li Ġesu ġabulu dak il-paralitiku miġġub minn erba' min-nies u niżluh mill-toqba fis-saqaf. Malli Ġesu raħ għallu għamel kuraġġ ibni. Dnubietek huma maħfura. Ġesu jridu nifhmu illi l-aktar ħaġa li għandha tbeżżana u tkexkixna hija proprjament id-dnub mhux maħfur. Id-dnub mhux maħfur illi jekk inti tmut dak l-istat inti għandek telfien għall-eternità. Imma dak l-istat biżnieh aħna. Id-dnub tagħna huwa diġà maħfur. U Ġesu qed jinkoraġġina illi issa illi m'għandniex il-ktajjen, m'għandniex il-kundanna, il-kuxjenza tagħna hija liberata. Aħna ħolqien ġdid fi Kristu Ġesu, kapaċi illi nibqgħu mexjin biex ta' bilħaq nkunu l-melħ u d-dawl ta' d-dinja. U allura bil-kuraġġ li għatina Ġesu Kristu, kapaċi wkoll illi mhux biss kapaċi nitkellem ma' dak li jkun. U kapaċi ngħidlu il-tama li Alla tagħmel lid-dinja. L-istorja li ħadem permezz ta' Ġesu Kristu. Ma kapaċi wkoll illi nirfsu fuq l-ara dewwa tagħna. Romani 16 Pawlu jgħidilna Alla taslim dal-waqt se jisħaq lix-xitan taħt riġlejkom. Taħt riġlejna! Aħna forsi bħalissa timidi, forsi bħalissa beżanin,
Il-pjan tal-Alla huwa li l-aradu tagħna x-xitan ħajkun misħuq taħt saqajna stess. Ġesu l-Apostli qalilhom u anke lis-70 li bagħthom jippritkaw. Għallhom jiena tajtkom awtorità biex tirfsu fuq l-ekireb, fuq is-srieb u fuq il-qawwa kollha tal-għadu. Dik l-awtorità rridu neżerċitawha, rridu inħadmuha fedelment. Bħal meta Ġoswe meta qabad l-islaten għedewwa tagħhom 5 islaten u qal lill-irġiel ta' Iżrael ejjew poġġu saqajkom fuq dawn is-slaten għax intom irbaħtuhom. Walla se Alla qed jagħmel l-istess permezz tagħna. Allura rrid ngħid ukoll li għandna kuraġġ anke f'wiċċ il-mewt. F'wiċċ il-mewt, il-mewt kapaċi ngħidula kemm tkexkex nies il-mewt. Kemm tkexkex nies. Laqqas biss isemmuha u tabu li semmi l-mewt. U aħna kapaċi nindirizzaw f'wiċċa ngħidula ja mewt fejn il-vittorja tiegħek, ja qabar fejn ir-rebħa tiegħek. Għax nafu illi Alla diġà għeleb il-mewt, kantajnija dal-għodu f'waħda mill-għanijiet tagħna. B'mewtek, il-mewt inti qritt. Pawlu jgħid aħna għandna konfidenza. Li noħorġu minn dal-ġisem u nagħmlu mal-mulej. Kellu dik il-konfidenza. U allura la darba nafu id-destinazzjoni tagħna. Nafu li l-favur tal-Alla huwa fuqna. Nafu li Alla hu magħna. Min jista' jkun kontra tagħna? Aħna aktar minn rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. U allura la darba huwa hekk. Huwa denju, huwa xieraq li aħna nġibu ruħna ta' kif ta' bilħaq aħna. Ħaddiema għas-saltna talla. All right? Ħanibdew u navvanzaw. Imma ma' kull pass li nagħmlu, dak li bħalissa narawh impossibbli. Bħalma l-Lut Mose qalilhom għodu kwieti u waraw is-salvazzjoni li Alla se jaħdem għalikom illum. Qudiemhom kollu l-Baħar l-Aħmar, warahom kellhom l-armata Eġizzjana lesta biex toqtolhom. Allora ersu mal-baħar, ma li resqu mal-baħar, il-baħar x'ġralu? Infetaħ. Dak li huwa impossibbli. Dak li tgħid imma jiena għandi natural, grixti, dak li huwa impossibbli u qed tarah assurd. Alla kapaċi iwettqu fil-ħajja tiegħek. U jwettqu ta' bilħaq skont il-fedeltà kbira tiegħu lejna. Sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now